Mela, ftit tard, iżda l-lum wara l-logħba mort niltaqa' ma' xi ħbieb kollox irid ikun mhux futbol biss, mhux xogħol biss, mhux sports biss. Iżda issa irritornajna d-dar u għal daqstant nistgħu nibdew nikkummentaw ftit dina ir-rebħa ta' tnejn b'xejn illi Inter ksibna kontra Udinese, rebħa importantissima lejliet żewġ logħbiet importanti li għandna fil-kampjonat kontra dawk iż-żewġ timijiet li bħalissa qegħdin fl-ewwel fil-pożizzjoni ta' quddiem illi huma l-ġirien u t-tim ta' Napoli. Rebħa li nistgħu nidwar ġiet fit-tieni taqsima grazzi għal dan is-sinjur li għandi hawnhekk il-Joaquin El Tucu Correa illi wara li fl-ewwel taqsima saħansitra kellna nċemplu l-takela visto biex naraw jekk daħalx fil-fatt anki aħna l-Inter Club Malta fejn kont qiegħed nara l-logħba ma' sħabi bdejt ngħidilhom ma' Correa hemm qiegħed qed jilgħab kien ħafna domandi fuq dik ix-xorta. Fil-fatt ukoll kważi kont se naqbad il-mobile inċempel il-takela visto biex nara forsi jagħmlu li reklam missing in action Joaquin Correa. Fl-ewwel azzjoni fit-tieni taqsima l-ilna ħallna b'dak il-gowl illi bieħu ukoll morna fil-vantaġġ. Fit-tieni taqsima u mbagħad komplet bil-Tuku jiskurja t-tieni gowl li wkoll ġie assistit minn plejer ieħor illi għala tajjir fl-ewwel ħaf iżda mbagħad ġabar ġieħu b'dak l-assist, qed nirreferi għal Denzel Dumfries, nassumi li d-darba ma Strangelo ma kellux jifqa' toilets minħabba l-Black Mamba. Imma insomma nistgħu ngħidu hekk li kienet rebħa importanti qabel dawn iż-żewġ konfronti li ser ikollna issa fil-kampjonat kontra dawk u kontra it-tim ta' Napoli. X'nistgħu ngħidu iżgħet fuq din il-logħba? Il-żewġ goalers kellhom logħba tajba wkoll sew Silvestri tal-Udinese li fl-ewwel taqsima kelli dubju jekk kienx Dinozov jew Levjashin jew kellha ngħidu hekk. Kien l-inkarnazzjoni ta' Dinozov, Levjashin, Gordon Banks, Paljuka, Buffon, Toldo, bil-tlet tiblan sbieħ li ġab fuq Spidi Pizza Barella. Bravo Samir Handanovic li wkoll irnexxielu iġib żewġ saves tajbin ħafna li żammew il-xibka tagħna intatta daqstant bravo Samir li llum erġajtajtna logħba oħra dan huwa is-Samir li irrid nara l-inqas l-ħar tal-istaġun. Ivan Perisic kellu l-boħra tajba, proset ukoll il-Kroat u qegħdin nistennew aħna u Malta sew lilu sew il-Brozovic kif ukoll il-Milan Skriniar għall-logħbiet ta' kwalifikazzjoni illi Kroazja u Slovakkja se jkollhom ma' Malta fil-waqfa. Bravu wkoll il-Kaiser ta' Sisi Ranocchia li kważi ġab gowl illum. Kien ikun mistħoq, kontu ħafna pjaċir ukoll kieku Andrea Skurja, insomma nistgħu ngħidu hekk illi rajna speċjalment waħda mill-isbaħ tieni taqsimiet illi konna naraw lob offensiv, lob li jikkonvinċi u lob li wassala 3 punti. Issa qabel ma nibdew nitkellmu fuq id-derbi però l-appell tiegħi lill-partitari interesti qed isegwu dan il-video ħarsitna fuq ix-Sheriff. Ħarsitna fuq ix-Sheriff, ħarsitna fuq ix-Sheriff. Jekk l-erba' irridu ngħaddu, anzi jekk irridu ngħaddu wara tal-aħħar 16, nhar l-erba' importanti daqs id-derbi, anzi ninsisti rebħa bil-fors, without ifs, whens, buts u hows. L-erba' iva rridu morġu l-Moldova, iva mill-kasħa imma rridu nġibu għad il-logħba kosta kollox. Jekk dejjem rridu nikkwalifikaw għal-round li miss eventualment. Umbagħad wara l-erba' nitkellmu kemm tridu fuq id-derbi u fil-fatt ukoll nixtieq nieħu l-okkażjoni biex nagħmilkom appell ieħor
Nhar il-ħamis fid-9 il-programm l-intervista ser ikun fuq id-derbi tivvintawx impenji. Anzi l-impenn irid ikun magħna tal-Kamra Sportiva għas ser ikollna programm fuq id-derbi illi kull ma ser ngħidilkom jien min naħa tiegħi huwa biss se jkollna panel illi ħanħallikom tippruvaw taqtaw minn huma n-nies, insomma, li ser ikollna wieħed interest u wieħed milanist. Imma fuq hekk nitkellmu l-ħamis. Għalissa irbaħna l-lum proset inħarsu lejn il-logħba importanti tal-erba max-Sheriff u mbagħad nitkellmu fuq id-derbi. Għalissa se naqaf hawnhekk, komplu segwu l-Facebook Live tal-Paġna Sportiva li madwar 20 minut oħra ser jibdew sensiela ta' artikli bażikament ir-roundups kollha ta' matul il-ġurnata tal-ħadd, nibdew bl-artiklu tal-Premier League miktub minn Dejzil Tabone, mbagħad inkomplu bil-aġġornamenti fuq il-futbol lokali, Premier League, Challenge League u Amateur League. Klomar Brinkat bil-rapport tas-Serje A jasal għal-ħabta tal-10 u nofsu mbagħad nagħlqu bl-artiklu tas-Serje Mondjali tad-Darts li hemm bħalissa d-dejja ġo Amsterdam għaldaqstant. Komplu segwuna fuq Facebook għall-aħħar aħbarijiet u koll inkitbu fuq il-paġna ta' YouTube tal-Kamra Sportiva fejn dan il-video ser ikun minnaw u ftit ieħor. Għalissa naqaf hawnhekk, ċaw, u l-kumplament tas-serata tajba.